Hemm rabja kbira fil-komunità LGBTIQ għaliex hemm diversi raġunijiet fil-fatt. Jiena nista' ngħid xi ħaġa għall-ewwel darba hawnhekk, jiena saħansitra avviċinawni persuni LGBTIQ li jridu jagħmlu petizzjoni parlamentari biex iwaqfuha din. Daqshekk huma rrabjati. Il-deputat nazzjonalista u kelliema l-oppożizzjoni għad-drittijiet indaqs u l-libertajiet ċivili Claudette Buttigieg kienet il-mistiedna ta' Robert Cremona fil-programm NetLive meta għamlet dawn l-istqarrijiet. Il-preżentatur ta' NetLive kien qed jistaqsi lid-deputat nazzjonalista dwar l-inizjattiva kontroversjali tal-gvern li jitwaħlu stickers li juru li membri tal-komunità LGBTIQ huma milquha f'dak l-istabbiliment partikolari. Buttigieg qalet li jekk Malta tinsab fuq quddiem f'dawk li huma drittijiet ugwali, m'hemmx bżonn sticker biex wieħed iħossu komdu jidħol fl-istabbiliment. La aħna issa għandna is-soċjetà tagħna illi għamlitu dan il-pass. Ejja ma nagħmlux pass lura u ngħidulhom imma qogħdu attenti x'se jkun hawn min jekk ma jarax it-tikketta ma jidħol, jekk ma jarax l-isticker issa dawn mhux se jidħlu. Claudette Buttigieg qalet li dan ma jfissirx li ma jistax ikun hemm kampanji ta' edukazzjoni kultant żmien, imma appellat biex la pajjiżna jinsab fuq quddiem f'dan il-qasam m'għandux jerġa' jintefa' lura. Hi qalet li min qiegħed warajna għandu bżonn l-isticker, imma dan mhux il-każ għal pajjiżna.